Għall-ewwel darba f'5 snin ir-rata tal-kriminalità iwriet tnaqqis perċentwali ta' tnaqqis ta' 5%. Dan irriżulta mir-rapport annwali ta' kriminalità għall-2014 ippreżentat mill-kriminologu Xavier Formosa. Formosa fisser l-ħtieġa li l-informatika tinbidel f'azzjoni u jkunu indirizzati l-eventwalitajiet ta' realtajiet ġodda qabel ma jseħħu. Dan biex il-vittmi jingħatalhom l-appoġġ b'mod aktar maġġel. Il-kriminologu fisser kif l-akbar tnaqqis intwera f'serq, sarat, frodi u vjolenza kontra l-uffiċjali pubbliċi. Rajna xi reati pereżempju s-ser għat-tieni sena wara xulxin baqa' nieżel, dak huwa fatt vera pożittiv. Ukoll pereżempju dis-darba kien hemm ukoll forsi xi żidiet żgħar f'dik li hija pornografija. San Ġiljan baqgħet il-lokalità bl-ogħla rata ta' kriminalità wara jansibu l-Florjana l-imdina il-Belt ta' Slima. Formosa stqar li l-informazzjoni għandha tinġabar, tiġi analizzata dak il-ħin stess u r-riżultati tagħha jiġu integrati fl-operat pulizjesk. Qal ukoll li jinħtieġu preparazzjonijiet għal soċjetà li dejjem qiegħda tinbidel. Soċjetà tagħna ħad ixjieħ drastikament. Iktar minn 25% ħajkunu iktar minn 60-70. 10,000 minnhom u ħarġa Dr. Charles Sherry mill-Università ħajkollhom id-dimensja akuta. Daw in-nies ħajntilfu, daw in-nies ħajmutu. Ejja nipprevedu li nkunu hemmhekk qabel isiru. Tkellem ukoll dwar l-ħtieġa ta' sigurtà fid-dinjiet virtwali. Il-Ministru Carmelo Abela qal li l-viżjoni tal-Gvern hija li l-Korp tal-Pulizija jagħmel tranzizzjoni mill-informazzjoni għall-intelligenza. Il-pass li jmiss huwa li l-informazzjoni li l-Pulizija ilha tiġbor inħarsu lejha u nanalizzaw bl-aħjar mod possibbli biex kemm nista' jkun nantiċipaw il-kriminalità fejn tista' sseħħ. Dan ifisser li l-Pulizija tkun qed tieħu tkun rol proattiv milli tistenna imma tkun qed tieħu rol proattiv u lek l-importanza li jkollna aktar pulizija fit-toroq ħalli jkun parti milli wieħed jippreveni li reat jista' jseħħ. Huwa ħabbar li b'mod imminenti ser jitnieda proċess ta' konsultazzjoni mal-membri tal-Korp tal-Pulizija bilan li jitfassal it-tibdil strateġiku li jkun meħtieġ. Intant fi żmien li ġej se jsir il-Crime Victimization Survey li se janalizza fejn in-nies ma jirrappurtawx reati li jkunu seħħu.